Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Ja mulejja niżżik ħajr għax int tal-ħajja s-sejt. Sejrin niċċelebraw l-Ewkaristija. Kelma Ewkaristija tfisser ringrazzjament lill-Alla. Ejjew narfuh tassew bħala s-sejt tal-ħolqien kollu imma fuq kollox is-sit ta' qalbna. U fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna ejjew nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Karmenu u lili vassallu. Nitolbu. Fil-ħnina tiegħek mulej jagħti widen għat-talpum li tagħna. Għamil li naraw sewwa x'għandna nagħmlu u li sejħilna nkompluh sal-aħħar. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ktieb ta' Samwel. F'dak iż-żmien Iżrael ħareġ biex jitqabad mal-Filistin u waqfu l-kamp tagħhom f'Eben Ezer u l-Filistin waqfuh ġo Afek. Il-Filistin tqasmu quddiem Iżrael u ħadet ġlieda sewwa. L-Iżraelin tħarbtu quddiem il-Filistin u sfaw midruba fir-raba' xi 4,000 raġel. Meta l-poplu raġa' daħal fil-kamp, ix-xjuħ tal-Iżrael staqsew: għaliex il-mulej ħarbatna llum quddiem il-Filistin? Ħanġibu minn Silo l-arka tal-patt tal-mulej u tiġi f'nofsna u s-salvana mill-edewwa tagħna. Il-poplu bat iġib minn Silo l-arka tal-patt tal-mulej tal-eżerċiti li qiegħed fuq il-kerubini. Ma l-arka tal-patt ta' Alla kien hemm iż-żewġ ulied ta' Eli, Ħofni u Finehas. Malli l-arka tal-patt tal-mulej waslet fil-kamp, l-Iżraelin kollha għajtu għajta kbira hekk li teżżet l-art. Il-Filistin semgħuh il-ħoss ta' dik il-għajta u qalu: x'inhu dan il-ħoss ta' din il-għajta fil-kamp tal-Ebrej? U saru jafu li l-arka tal-mulej kienet waslet fil-kamp. U l-Filistin bażew għaliex kif qalu ġie Alla fil-kamp u qalu: ja ħasra għalina, qatt ma ġrat ħaġa bħal din sa issa. Ja ħasra għalina, min se jeħlisna minn id dawn l-allat qawwija. Dawn huma l-allat li ħarbtu lill-Eġizzjani b'kull xorta ta' kastigi fid-deżert. Għamlu l-qalb u kunu irġiel Filistin, ħalli ma taqgħux il-sira għall-Ebrej bħalma kienu huma l-sira tagħkom. Kunu irġiel u tqabdu. Il-Filistin tqabdu u l-Iżraelin tħarbtu u kulħadd ħarab lejn l-għarix tiegħu. Kien hemm tħarbita sħiħa u minn Iżrael waqgħu 30,000 raġel mill-fanterija. L-arka ta' Alla nqabdet u mietu ż-żewġ ulied ta' Eli, Ħofni u Finehas. Il-kelma tal-mulej. Eħlisna mulej fġieħ it-tieba tiegħek, eħlisna mulej fġieħ it-tieba tiegħek. Mulej, issa warrabtna u ċekkintna, ma dekx toħroġ mal-eżerċiti tagħna, ġaltna nduru lura minn quddiem il-għadu, dawk li joboduna ħatfulna ħwejjiġna. Eħlisna mulej fġieħ it-tieba tiegħek. Waqqajtna għaż-żeblieħ tal-ġirien tagħna, għaċċajt u tkazbir ta' dawk ta' madwarna. Ġibtna fil-sien il-ġnus u l-popli jħarsu lejna u jħarku rashom. Eħlisna mulej fġieħ it-tieba tiegħek. Għax intriqet Sid tiegħi, stembaħ la twarrabniex għal dejjem, għaliex taħbi wiċċek minna, għaliex tinsa id-dwejja u t-taqqis tagħna.
احلسنا mulej fġieħ it-tieba tiegħek. Alleluja, alleluja, alleluja. Ġesu xandar l-Evanġelju tas-saltna u jfejjaq kull xorta ta' Mart u djufija fost il-poplu. Alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien resaq fuq Ġesu wieħed lebrus jitolbu bil-ħerqa. Inxteħet arkubtejh qudiemu u qallu: jekk trid tista' tfejjaqni. Imqanqal mill-ħniena, Ġesu mett idu fuqu, messu u qallu: irrid kun imnaddaf. U minnu fih il-lebra marritlu u ġismu indaf. U widbu bisħieħ, batu malajr u qallu: qis li ma tgħid xejn lil ħadd, iżda mur uri ruħek lil qassis u għamel offerta għal fejqan tiegħek kif ordna Mosè biex tkun ilhom ta' xhieda. Iżda dak meta telaq beda jxandar ma' kullimkien u jxerret l-aħbar, hekk li Ġesu f'ebda belt ma seta' jidħol bid-dijer, imma kien jibqa' barra fil-kampanja u kienu jmorru ħdejh nies minn kullimkien. Il-kelma tal-mulej. Resaq fuq Ġesu wieħed lebrus jitolbu bil-ħerqa. Ma jagħtiniex l-isem ta' dan il-lebrus għaliex il-lebrus huwa jien u int. Il-lebra eżies fil-Vanġeli, fl-Iskrittura, mhijiex biss marda tal-ġisem, imma simbolikament qiegħda tfisser il-mart tar-ruħ. Għaliex il-bniedem maħkum mill-lebra kien irid jinqata' għalih, jiġi jimkeċċi saħansitra mis-soċjetà u jmur jgħix il-bogħod mill-belt, il-bogħod minn fejn jgħixu n-nies fl-għerien. U dan hu li jagħmel id-dnub lili u lilek. Id-dnub lili u lilek jaqtana mill-komunità. Bid-dnub tiegħi anke jekk kienu huwa moħħbi, jiena qiegħed nonqos lill-komunità lil dan il-ġisem mistiku ta' Kristu. U għalhekk interessanti huwa kif waqt li dan il-lebrus jinxteħet arkubteħ, jekk tinnutaw huma l-istess ġesti li aħna nagħmlu meta mmorru nqerru. Il-lebrus mar jitolbu bil-ħerqa. Inxteħet arkubtejh qudiemu u qallu: jekk trid tista' tfejjaqni. Mhux hekk nagħmlu meta aħna mmorru nqerru. Immur għax għamil deċiżjoni, għax naf waraft il-marda tiegħi, id-dnub tiegħi. Nixteħed fil-ġrejn saċerdot u nitolbu l-fejqan. Hekk qed jagħmel, infatti mbagħad salluqa jgħidilna, u Ġesu mett idu fuqu, hekk ukoll is-saċerdot imetti idejh fuqna meta jiġi biex jagħtina l-assoluzzjoni u ma jgħidlux tkun imfejjaq, imma jgħidlu kun imnaddaf. Imnaddaf mid-dnub tiegħek. Ejjew nitolbu tassew il-mulej Ġesu biex aħna wkoll
u x'inhu it-toqol ta' dnub tagħna qatt ma nibżgħu nersqu nitolbuh inaddafna minn ħtijitna. Fil-waqt li rresqu it-talbiet tagħna ejjew nitolbu l-mulej u ngħidulu ġeddidna mulej bl-Ispirtu Qaddis tiegħek. Ġeddidna mulej bl-Ispirtu Qaddis tiegħek. Mulej mexxi lill-Knisja tiegħek hija tħabbar lill-bnedmin kollha il-maħfra ta' dnubiet minn għandek. Nitolbu. Ġeddidna mulej l-Ispirtu Qaddis tiegħek. Mulej, seddaq fil-ħidma tagħhom lil dawk li qegħdin jaħdmu bla għeda biex jeleminaw kull xorta ta' emarġinazzjoni fost il-popli kollha. Nitolbu. Mulej, għatri lilna u lil din il-komunità li tfieq mill-marda tal-egoizmu, tal-insensibilità u minn dak kollu li mhuwiex safi. Nitolbu. Nitolbuk mulej biex minn dan is-santwarju għażiż inti tkompli iġġedded bil-ħniena tiegħek il-familji tagħna. Għati l-għajnuna meħtieġa lil morda u lil dawk kollha li jduru bihom. Nitolbu. Għatina mulej li nġibu ruħna bħala aħwa fi Kristu sabiex imnatfejn mill-ħtijiet tagħna inħabirku biex ngħixu u ngħinu lill-għajrna kif bil-kelma u kemm bl-eżempju. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej l-offerta tal-poplu tiegħek u għamel li bija nitqazzu u naqilgħu minn għandek il-ġid li nitolbuk bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna il fuq. Nizzuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Missier Qaddis tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bibnek il-għażiż Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li bih għamilt kollox u li inti battulna bħala Salvatur u feddej, magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u imwielet minn Marja Verġni. U għatem ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu Qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, ismewwiet l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewiet. Qaddis ta' sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek
biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidina Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u jinroddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek hemm xarda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-qejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Giusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid jint kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla. Dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħejn jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
Nitolbu. U Alla li tista' kollox fiċ-ċokontana nitolbuk biex bħalma inti ġeddidna bis-sagramenti tiegħek hekk ukoll tagħmel li naqduk kif jixraq billi ngħixu ħajja li toġbok bi Kristus Siedna. Ngħidu flimkien it-tliet Evamarijiet hekk impoġġu l-familji tagħna u l-morda partikolarment il-morda kollha tagħna. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna Tapin, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm, il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.